Jum qabel ma l-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista se jkun qed jiltaqa' biex jiddiskuti t-talba ta' Franco De Bono biex tkun irtirata il-kundanna fil-konfront tiegħu, il-Prim Ministru Lorenz Gunzi jiddeċiedi li jindirizz attività politika f'Birżebbuġa, propju lokalità fid-distrett ta' Franco De Bono. Din l-attività politika saret fil-fatt ftit metri l-bot mit-tankijiet tal-Enha Malta li huma wkoll suġġett ta' mozzjoni li ressaq l-istess Franco De Bono fl-aħħar sigħat. Il-ħadd filgħodu f'Birżebbuġa l-Prim Ministru Lorenz Gunzi quddiem il-partitarji tiegħu insista għat-tieni darba f'24 siegħa l-gvern tijaw u b'saħħtu. Il-gvern immexxi mill-Partit Nazzjonalista. Jgħataw, b'saħħtu, illum, jgħidilkom, tloqtilkom ix-xogħol. Minkejja Franco De Bono fitra li bat lill-Partit Nazzjonalista ddikjara li laqat l-Eżekuttiv ta' tnejn filgħaxija li se tiddiskuti t-talba ta' De Bono nnifsu biex tkun irtirata l-kundanna fil-konfront tiegħu hija ippreġudikata, f'Birżebbuġa Lorenz Gunzi kompla jikkummenta dwar din laqgħa. Kif qed dejjem u nieqpa' ngħid, aħna partit li naħdmu b'regoli tad-demokrazija. Daw il-kwistjonijiet indirizzajnihom fil-partit u neqpa' u nindirizzawhom fil-partit. U ħanafża u nkunu serji u nkunu ibsin u nkunu ċerti fuq id-deċiżjonijiet li aħna nieħdu. Birżebbuġa iżda Lorenz Gunzi naqas li jwieġeb mistoqsijiet ta' One News dwar l-akkuża ta' Franco De Bono li laqgħa ta' tnej diġà hija preġudikata. Prim Ministru, kif tweġeb għall-akkużi ta' Franco De Bono li laqgħa tal-Eżekuttiv ta' da diġà hija preġudikata? L-istess kif ġara f'Jannar li għaddem meta l-Prim Ministru kien mar jitkellem f'Marsa Xlokk meta wkoll kellu nkwiet serju mad-Deputat Franco De Bono, il-ħadd filgħodu fi żmien fejn qed terġa' tispikka t-tensjoni qawwija mal-istess De Bono, Lorenz Gunzi għażel li jmur jitkellem għal darb'oħra fil-ħames distrett. Alla f'Birżebbuġa spikkat il-preżenza tal-kandidati Claudio Grech u Manuel Delija, it-tnejn li huma qrib ħafna tal-Ministru u stingat u li fl-aħħar ġimgħat sfaw fil-mira ta' kritika qiebsa min-naħa ta' Franco De Bono. Preżenti wkoll kien hemm Hermin Schiavone u l-Perit Toni Bezzina li għalkemm għadhom mhux approvati uffiċjalment ilhom issa xhur sħaħ għaddejjem kampanja personali bħala kandidati tal-Partit Nazzjonalista. Fid-diskors tiegħu Birżebbuġa Lorenz Gunzi qal ukoll li żmien meta l-Maltin ridu jieħdu d-deċiżjonijiet qed joqrob u fil-festi tal-Indipendenza u l-jiem ta' wara, il-Maltin ridu jagħmlu l-għażliet tagħhom.